Ħannurikom riċetta li biex tagħmilha iddum inqas minn kemm iddum fil-kju biex tixxi li kell-lest. Mill-ikla tal-bieraħ fadalli ftit dundjan bil-patata tal-forn. Ħanżid 3 ingredienti oħra u fi ftit ħin ħanagħmlu soppa tajba. Mela 5 ingredienti huma daw: red curry paste, amherrun, ħalib tal-kokonat u fdalijiet minn tal-bieraħ, dundjan bil-patata tal-forn. Kull ma tfajfu n-nar huwa borma vojta. Ħanitfa' il-curry paste u ħanħallih isir ftit. Miegħu ħanżidu il-patata il-forn bil-meraq tagħha. In-nar qollulu kemm tistgħu. Mal-patata tal-forn ħanżid il-ħalib tal-kokonat. Issa kull ma jonqos, nistennija tiftaħ tali. Sakemm tiftaħ tali, ħanelħaq nibda nqatta' d-dundjan. Issa li fetħet tali, imiss li nitħana. La darba mitħuna, issa nista' nżid l-aħħar żewġ ingredienti, id-dundjan u l-amherun. Is-soppa lesta biex inservu. Ftit ħin u ftit ingredienti. Hija soppa tajjeb bid-dundjan bil-ħalib tal-kokonat. X'taħseb? Nice and spicy naħseb. Ma tagħmilx xi shortcut kultant forsi jinnaf taqta' fil-qasir, eżempju, ma nafx tkun ħajja maġla u tixtri l-lest u daw. Il-ħin kollu l-verità. Normalment bil-ħajja maġla tal-lum, kultant it-tissin narawh żejjed u xekk id-dar u għandna tendenzi daqsxejn jiġu regolari ta' shortcuts. Ejwa, 100%. Xi shortcuts nieħdu l-hemm u law vera? Bil-fors. Eżattu, nixtru li kell-lest, forsi mhux taqsek ikun nutrittiv u hekk nagħmluha vera. Vera. X'taħseb? Tajba ħafna. Kemm taħseb li ħadd li ħin? Naf forsi 20 minuta nofsija. Taf kemm ħadit li ħin dik? Ma ħadit li żewġ minuti xogħol fil-verità li xkull ma għamilt huwa fajta fuq in-nar ħalika tali u mbagħad għaddejt kollox u tpożitti l ingredienti fl-aħħar li huma id-dundjan u l-qamħirru. 5 ingredienti fil-verità. Għandek la soppa, sħun lest id-dar. Proset, Nif, proset.